Il-Knisja Kattolika tħares lejn is-sena 2021 bħala waħda speċjali ħafna, ikkaratterizzata minn bosta avvenimenti u tifkieriet speċjali. Fil-150 sena minn meta San Giuseppe ġie ddikjarat patrun tal-Knisja Universali, il-Papa Franġisku qal li din is-sena se tkun ċelebrazzjoni dedikata lil dan il-qaddis. It-teologu Father Hector Sherry spjega li l-Konċilju ta' Niċea fis-sena 325 wara Kristu kien stabbilixxa li l-Għid il-Kbir jiġi dejjem il-ħadd fuq l-ewwel qamar kwinta ta' wara r-rebbija. Minn hawn bdiet id-drawwa li nhar l-Epifanija titħabbar id-data tal-Għid u l-festi ewlenin ta' matul is-sena. L-Għid il-Kbir fis-sena 2021 ħajkun il-ħadd 4 ta' April. Ara minn hemmhekk ma tiġu determinati. Meta jibda r-Ramadan pereżempju, jibda fi 17 ta' Frar. It-teologu spjega li din is-sena hija speċjali ħafna għas-Senglejani li se jfakru l-100 anniversarju minn dur knisja parrokjali ġiet iddikjarata bażilika mill-Papa ta' dak iż-żmien. Hija sena speċjali wkoll għall-Knisja Kattolika hekk kif il-Papa Franġisku se jwettaq il-ħolma tal-predeċessuri tiegħu biżjara storika fil-Lvant Nofsani tal-Iraq. Il-Papa Franġisku li kif ħafna nies jafu jħobb imur l-postijiet li huma l-postijiet tal-periferiji. Ħajmur l-Iraq. L-Iraq huwa pajjiż Musulman fil-maġġoranza kbira tiegħu, imma fl-Iraq hemm ukoll l-insara wkoll minoranza żgħira. It-teologu jinsab ottimist biex din is-sena pajjiżna jilqa' lill-Papa Franġisku hekk kif din iż-żjara kellha ssir fl-aħħar jumejn ta' Mejju li għadda u ġiet posposta minħabba l-imxija.